l-Ewkaristija fiċ-ċenaklu. Marija ma kienx preżenti, però għas-salib għandu bżonna. Għas-salib ħlejha joqgħod. U allura għandna bżonn eżisti kif niskopru fil-mumenti tagħna ta' Mart. Bħalissa tiġini l-isptar Mater Dei, jismu Mater Dei għal Alla. Ma nafx għalli ma raġuni semma hekk sinċerament. Però kemm jagħmel sens illi jekk noqogħdu qrib Marija ħanoqogħdu qrib is-salib tal-Mart fil-ħajja tagħna, l-istess kif ġara fuq il-Kalvarju. Għandna bżonn li Madonna niskopruha bħala dik li qed takkumpanjani fil-mixja ta' fidi tiegħi. Allura mhux mudell il-bod biex nimita, imma esperjenza ħajja tagħha, id qrib tiegħi, id qrib tagħna. U hemmhekk allura fejn tidħol anke id-devozzjoni tagħna lejn il-Madonna, it-talb li aħna nagħmlu. U forsi hawnhekk nixtieq nikkummenta ftit. It-talb tiegħi lil Marija fil-mumenti ta' talb ta' Mart, ta' sofferenza. Huwa biss nitlob il-Madonna biex teħlisni tidħol għalija ħalina nfiq ħalli neħelsu minn dal-Mart, minn id-dibatija li qegħdin fiha, ċertament m'hemm xejn ħażin li nitolbu b'dal-mod ta'. Però jista' jkun li għandna bżonn nitalbu talb ieħor. Għandna bżonn nitalbu l-Marija tgħinna nemmnu falla fid-dbatija. Għandna bżonn nitolbu l-Marija biex jgħażżomna marbutin ma' Ġesu fil-momenti tal-batija. Għanna bżonn nifmu li t-talb mhux bil-fors jibdel iċ-ċirkustanzi li jiena nkun fihom, imma l-talb jibdel lili fiċ-ċirkustanzi li jiena nkun fihom. U m'hemm ħadd isbaħ minn Marija li jista' jiena neħtlu f'din l-esperjenza ta' talb fuq is-salib, li mhux bil-fors it-talb se jibdel is-salib ta' ħajti, imma li t-talb jibdel lili fis-salib tal-ħajja tiegħi. U allura x'hemm bżonn jitbiddel meta ngħaddim is-salib? Huwa s-salib jew jien? Marija ma tibdilx is-salib. Jekk kien hemm mument meta provat tibdlu, forsi meta tilvet il-Ġesu fit-tempju. Għaliex għamiltilna hekk xi ma stajx frankajtilna lina għandna nfittxuk. Però mbagħad siktet fuq il-Kalvarju ma tagħmilix dika. Għaliex kienet bidleti. U dak li kont qed nipprova ngħid inħin kollu din il-mixja ta' fidi ta' Marija, illi naħseb għandna bżonn nitlu ħafna aktar fiha s-sens ta' mixja fil-fidi tagħna. Marija kienet il-mara li qed titbiddel. Qed titbiddel. Anke t-talb tagħha. M'għadux aktar it-talb li jibdel iċ-ċirkustanzi bħal Kana, imma t-talb li qed jibdel lila kontinwament f'dawk iċ-ċirkustanzi. U din ix nagħmel ħafna enfasi fuq għax ħafna nies jagħtaw qalbhom it-talb. Darba tqajt għalli Ġesu ma qalilniex jitolbu ta' qalaw. Tlu però ma qalilniex li ħana qalaw dak li ħana tolbu. Għalli Ġesu ma qalilniex fitxu ssibu, ma qalilniex li ħansibu dak li tinfittxu. Għallinna ħabtu jiftħulkom, perla ma għallinniex li se jinfetaħ fejn ħabtu. ċeja l-attitudni tagħna li tibqa' titlob tħabbat u tfittex. Però mhux bil-fors biex jinbidlu ċirkustanzi kif trid inti, ma biex tinbidel int fihom f'dawk iċ-ċirkustanzi. U jiena naħseb li xi drabi r-rebelljoni tagħna lejn Alla fil-mument tas-salib hija rebelljoni lejna fil-verità li ma rridux nitbidlu f'dawk iċ-ċirkustanzi. Irridu ċirkustanzi jitbidlu għax Alla ma jibdilhomx. Allura nduru kontrih. U min ma qallek x'inti li dak is-salib il-muleti jidlek xi ħaġa bih biex titbiddel f'xi ħaġa int. Min ma qallek x'inti illi biex titbiddel ir-relazzjoni bejnek u bejn żewġek m'għandekx bżonn tgħaddim id-batija biex issir iktar sensittiva għal bżonn ta' ħaddieħor ta' żewġek u ta' martek. Min ma qallekx li dak kien hemm bżonn biex jiżwieġ tiegħek jitfejjaq il-mument tal-mart. Għax bekk irsaqtu taqrib xulxin. Dak kif isser Alla ma semakx talbek jew li semaħħa. Skont kif tħares li talb. U Marija xi mara ta' fidi hemmhekk turina li t-talb mhux bil-fors dak li jibdel iċ-ċirkustanzi ma dak li jibdel lilek fihom. U naħseb huwa mod sabiħ hekk kif anke nodu qrib Marija fuq is-salib tagħna, qegħdin qrib tagħha. Mhux biex jinbidlu l-affarijiet ta' madwarna, però biex nitbidlu aħna. Fil-fatt id-disċiplu maħbub kellu jgħaddi minn bidla meta qatt qrib Marija. Tbiddel interessanti jekk id-disċiplu maħbub kien San Ġwan, ommu kienet fuq il-Kalvarju. Ukoll. Kienet hemmhekk waħda minn dawk in-nisa. Kellu jgħaddim il-bidla li jiskopri jom ġdida. Għatta minn bidla. Għatta minn bidla li kienet setejn jgħix il-fidi nistranija tiegħu differenti. Fuq il-Kalvarju kulħadd kellu jgħaddim minn bidla huwa. Kulħadd kellu jgħaddim il-Madonna għaddit minn bidla mill-lom naturali ta' Kristu pereżempju għall-isir l-lom spiritwali.
tal-bnedmin kollha. Kella tgħaddi però minn mument tas-salib biex tidħol f'dil vokazzjoni ġdida tagħha. Anka d-disċiplu l-maħbub biex jidħol fir-relazzjoni ta' Marija kellu jkun fuq il-Kalvarju. Skopra lil Marija b'mod ġdid. U kemm nies ukoll jistgħu jiskopru l-Madonna b'mod ġdid fuq is-salib tal-ħajja. Jiskopruha b'mod ġdid. Jiġifieri l-fidi tiftħinna għajnejna għal dawn ir-realtajiet illi m'għandux il-fidi ma esperjenzhomx. Forsi il-fidi nista' nqabbilha ma xi ħadd li jmur jom f'dawn il-momenti. Jekk tintelaq fil-baħar, il-baħar jollik. U hekk il-fidi tintelaq biex tola. Ħafna nies iridu jolow il-fuq mid-batija, imma ma rridux jintelqu fiha. Paradoss, għax il-batija m'għandniex mhix equation sempliċi, ma soluzzjonijiet faċli għaliha. Imma l-fidi turina dal-misterju jekk jien nintelaq, jiena nola. U l-baħar naħseb hija esperjenza ta' kull min imur jom jaf. Jien hekk tallimt nawm, kont qed nawm kien hemm moħħti minn li qed inżomm idea u telqitieli f'daqqa waħda. U bqajt niflowtja. Għax kont intlaqt imma. U għafin drabi dak li ma nagħmlux aħna. Bekk ma nesperjenzaw xi realtajiet iktar profondi tal-ferħ, tal-imħabba fis-sofferenza għax għedna ma ntlaqniex. U Marija turina. Marija wkoll kien hemm il-mument meta ma ntelqitx biżejjed, nerġa' ngħid meta tilfet il-Ġesu fit-tempju. Għaliex għamiltilna hekk? Għadha l-mara li qed tistaqsi ċerti affarijiet. Marija għamlet mixja ta' fidi, Marija il-mixja ta' fidi il-fatt li kienet bla dnub il-konċezzjoni, ma jfissirx ma kellix tikber fil-fidi l-Madonna. Il-Papa Giovanni Paolo II fl-enċiklika tiegħu Redemptoris Mater il-Feddej propju parti minna jiddedika il-mixja ta' fidi li għamlet il-Madonna kif jagħmel il-Konċilju Vatikani II fil-Lumen Gentium. L-istess ħaġa, fl-aħħar kapitlu 8. U allura hekk naħduh dal-eżempju wkoll, Marija ntelqet. Kemm hu diffiċli hu biex titlaq. Let go, let God, jgħid ċertu saying bl-Ingliż. U fid-dibattija diffiċli biex jitlaq. Xi kuntant anke meta biex niġu biex immutu aħna. Tintaqa' ma' nies diffiċli biex jitilqu l-ħajja. Jistragiljaw sal-aħħar u tinnota li ma jkunx hemm dik il-paċi, dik is-serenità anke fil-mument tal-mewt. Itlaqa. Mhux tistaqsi għaliex, imma kif. Itlaqa, għafda. Hija esperjenza jibsa, però hija l-esperjenza li tik il-ferħ f'dak il-mument. Marija xita. Wasanna biex nikkonkludu dan il-programm mhux xtaqt anke nagħlqu forma ta' messaġġ u ta' talba għal dawn in-nies li illum qegħdin isegwu dan il-programm speċjali, programm li żgur waqt li qed isegwuh hemm diversi nies li qegħdin ibatu u qegħdin jgħaddu minn dawn il-mumenti kif għaddiet Marija. U allura anka jista' jkun li il-fidi tagħhom għandha bżonn ukoll tikber kif kibret dik ta' Marija. Hekk kien il-messaġġ nixtieq nagħti dawn ħutna. Hekk l-ewwel ħaġa huwa messaġġ ta' Knisja li m'intomx waħedkom. Il-Madonna kien hemm dawk in-nisa magħha fuq il-Kalvarju li mill-aspett uman kienu ta' support kbira liha. Il-Madonna mhix imsemmija waħedha, imsemmija f'kuntest parti mill-lista dawk in-nisa. U naħseb hija sinjal sabiħ tal-Knisja. U nixtieq nagħmel appell mhux għal min qed ibati għal min mhuwiex qed ibati f'dal-ħin li nkunu qrib ta' dawk li qegħdin ibatu. Għax hemmhekk nuru r-realtà tagħna sabiħa bħala Knisja, s-sensitività tagħna, l-imħabba tagħna impoġġiha fil-prattika. Il-marit il-batut wieħed mill-feelings tiegħu li jħossu waħdu ħafna drabi. Imma aħna bħala Knisja li aħna komunità vera irdu nkunu qrib xulxin. Allura l-ewwel appell u messaġġ għal min mhux qed ibati. Ejjew inkunu qrib lejn min qed ibati. Għal min qed ibati però nixtieq kien wassal dan il-messaġġ li ġa repetejtu. Jekk insibuha diffiċli nemnu f'Ġesu f'dan il-mument, ejjew nkunu qrib Marija għax hija ħażhomna qrib tiegħu. Ejjew nemnu fil-preżenza tagħha. Il-Madonna hija qrib tagħna fl-iktar momenti jibsa bħal fettix ta' kana, fl-iktar momenti jibes kienet preżenti ta' dil-koppja. Jiġifieri nkunu qrib tagħha. It-tielet ħaġa jekk issiba diffiċli li temmen, itlob għad-Don li temmen, imma tarmijiex il-barra l-esperjenza li qed tgħaddi. Għax ħanidu kif inhi. Temmen jew ma temmenx, xorta ħajkollok tgħaddi mid-batija. Il-fidi d-differenza li ħatamel huwa kif ħatgħaddi.